Id-dħul medju tal-pensjonanti Maltin li kien jammonta għal 10,262 euro fl-2012, fl-2022 ammonta għal 14,681 euro li jfisser titjib ta' 43% darbtejn u nofs aktar mid-differenza irreġistrata fiż-żona euro. Intant skont ċifri pubblikati mill-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea, il-Eurostat, id-dħul tal-pensjonanti Maltin tjieb bi 22% meta tikkunsidra l-inflazzjoni fil-prezzijiet tul dawn l-aħħar 10 snin. B'hekk din kienet ir-raba l-akbar żieda osservata fiż-żona euro. Dawn iċ-ċifri juru wkoll li dħul medju tal-pensjonanti fiż-żona euro ammonta għal ftit inqas minn 20,000 euro fl-2022, b'kuntrast ma' dħul fl-2017 li kien jammonta għal 18,000 euro u 17,000 euro fl-2012. Dan ifisser differenza ta' madwar 17% fuq il-medda ta' 10 snin. Preċedentement pensjonant Malti kien jaqla bejn wieħed u ieħor 60% ta' dħul medju taż-żona euro, fil-waqt li tul is-sena l-oħra għala madwar 80%. Innota dan is-Sig the Journal fejn ġie spjegat ukoll li għandhom jiġu kkunsidrati diversi sfidi fosthom l-inflazzjoni, partikolarment meta jissemmew ċifri aktar riċenti. Iż-żieda fil-poter tal-akkwist tal-pensjonanti żdied b'7% bejn l-2012 u l-2017, fil-waqt li bejn l-2017 u l-2022 żdied b'14%. Mill-2016 l-hawn Gvern Laburista żied il-pensjonijiet b'mod sostanzjali, fil-waqt li diversi riformi daħlu fis-seħħ sabiex iżidu id-dħul ta' din il-faxxa tas-soċjetà, fosthom fil-pensjonijiet tar-romol u l-pensjoni minima. The Journal żied jinnota kif huma proprju dawn ir-riformi li waslu lil pajjiżna sabiex jisboq iċ-ċifri tal-pajjiżi ġirien tagħna.